Nilqakom hawn għal-podcast tiegħi, jien se Jankassar. Dan il-podcast se jkun jittrattaw jiffoka fuq il-paranormal. Se nintaqgħu ma' mistiedni li magħhom niddiskutu l-esperjenzi paranormali tagħhom. Se nisimgħu l-istejjer u l-episodji li għandhom xejdulna, nifhmu wkoll il-ħsibijiet u l-ġrajiet warahom. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nirringrazzjak tal-li aċċettajt biex tiġi għal din l-intervju tal-lum. Dan huwa wieħed mill-mistiednin tagħna li ra fenomenu fuq il-baħar minn fuq l-art. Tista' tirrakkontana eżatt biwet uħor x'ġara? L-episodju ġara fi 2018, niftakar ċar li kien Novembru 2018, nofs Novembru qisu 2018, u jiena u ħabib tiegħi ieħor. Probablement konna qegħdin tlieta minn nies, imma wieħed ma kienx qrib tiegħi u ta' dal-ħabib tiegħi li ieħor li esperjenza dak li rajt jien. Konna qegħdin nisgħadu ċirkewwa, nqattaw sija għall-kwiet u għall-ħabta konna jinna hemm konna qed nistgħadu, insomma konna armati qed nistennew xi quta. U għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu, d-9 u nofs ta' filgħodu, forsi anke jista' jkun kienu l-10, ġifieri fid-dawl ċar kien bnazzi, ġifieri għalkemm kien Novembru kien bnazzi sabiħ hekk. Riħ fuq bnazzi. Jien kont qiegħed naqirtirat lura minn sieħbi, konna waqafna naqra break. Mela tnejn li aħna qisna tinħarsu lejn l-imġar biss jien irtirat lura minnu. Ovvjament qudiemna iktar tikka lejn il-lemin li jekk qed inħarsu lejn l-imġar jekk inti familjari ma' ċirkewwa qed naraw kemuna wkoll. U fid-daqqa u l-ħin bejlet ipejpu sigarettu u niklu xi ħaġa u neħdu tazza kafè. Fetti li kont qed inħares lejn dik il-biċċa bej kemuna u għawdex u rajt sħaba partikolari ħafna. Din l-sħaba, believe it or not, naf li tista' tinstema naqra farfeġ diżejjed, din l-sħaba bdiet riesqa lej fuq kemuna, kienet għadha mhijiex eżatt fuq kemuna meta l-maħta. Bdiet ries għalej fuq kemuna, imma kien hemm qisu moviment ta' ġwejnaħ juris għalej fuq kemuna. Ġifieri ma kienx għaddejja. Ġifieri ma kienx sħaba fissa, kien hemm sħaba, kien hemm moviment. Bħal meta tara ġwejna, ma mhux ġwejna eżatt, isu sejjer hekk, tifhimni? Isu flapping, imma mhux ta' ġwejna, mhux bħal meta iperper il-ġwejna ħasfur le. Dak il-ħin meta rajta għajjat il-sieħbi bismu għatlu isma' għatlu għara xem mettara bħali u dak il-ħin indunajt li u kien iċċassat li wkoll għalli jen rajta għalli qed nara. U bħajna ħarsu lej xulxin ġifieri ħarsu lej għadi kompli tries għalej kemuna daħlet sew lej fuq kemuna u li qisna maħniex qed nitkellmu xi għoli stratosferiku ta' forsi nitkellmu għoli ta' 200 metru mill-art, 300 metru mill-art, bħala għoli mill-art, mhux bot mill-art, għoli mill-art. Daħlet fuq kemuna, daret dawra ċirku, jżamlet forma ta' ċirku fuq kemuna, ħim minnhom inqasmet fit-tnej f'ġiex sħabbiet iżgħar, l-istess daru mifrudin minn xulxin, imma daru fuq kemuna wkoll, reġgħu ngħaqdu f'ħaġa waħda u niżlet. U meta li kien kont waħdi kont nibda niddubbi ta' dak li rajt, imma meta
kelli nsieħ biħdejja jekk u qed naraw l-istess ħaġa bqajna ċassati u rajna l-istess ħaġa ġifieri rajnija ġejja rajnija b'dan il-moviment isu flapping u mbagħad all of a sudden infirdet reġgħet ingħaqdet u mbagħad niżlet. Qatt mela lajjen min noħlom u laqqas huma joħlom kellna l-konferma ta' xulxin, fimt? Ġifieri mhux xi ħaġa. U wara x'ġara wara li niżlet? Wara niżlet xejn assolutament. Sparixxiet. U niżlet letteralment staħbit wara t-torri ta' Kamuna, meta niżlet, ma baqax kienet line of sight ma' torri ta' Kamuna. Ġifri wara t-torri ta' Kamuna line of sight meta rajnija tinżel u ma rajniex iktar mbagħad. Imma din il-ħaġa ma damitx ġifieri fraction ta' sekonda, qed ngħidu di għaddamet għaddejja minimu 10 sekondi, maximum 15 sekonda, mhux xajta, minx kien rajnija, sax kien sperixxiet, dak kien fenomenu li da maddej bi 10-15 sekonda. Mela bħala speed tal. Ma kienx maġġel laqqas. Ma kienx maġġel laqqas. Ma kienx maġġel laqqas. Bħal meta isek qed tara kif naqbad inġib l-eżempju, bħal meta paraguna helikopter, taf kif itir helikopter, timmaġina qiegħed iċċirkewwa. U tara helikopter itir fuq Kamuna. Helikopter ma jtirx makwan. Helikopter għandu l-veloċità tiegħu, veloċità moderata, mhux veloċità li qed itir veloċità għolja helikopter. Isek qed tara helikopter qed itir veloċità moderata, tipo qed ifittex jew qed jiskawtja. U bħala kulur tal-isħaba? Sħaba bajda tal-bnazzi proprio. Tal-bnazzi. Sħaba bajda tal-bnazzi. L-unika ħaġa li kellha li ġibdilinna li personali laqtitni għax rajta tagħmel dal-moviment qisu flapping. U bħala forma tonda kienet ċirkolari. Tonda, ovali mhux sferika u flattened. L-ewwel verżjoni li rajt tagħha għax imbagħad meta nfirdet f'biċtej kienet iktar sferika milli ovali, il-biċtej iż-żgħar kienu sferiċi mhux ovali, mbagħad meta reġgħet ingħaqdet ma baqgħetx ovali laqqas imma baqa' sferika ġitna aktar undefined meta niżlet l-isfel. Taf li milux batlek video tal-Amerikan li release jew l-Amerika fejn F-16 għaddej u jinfetaħ portilek. Mux dak it-tipe. Ifimni, ħankun onest miegħek, dak ma konvinċinix bħala video ġenwin. Ħankun onest miegħek. Taf li jinxettiku. Naf li jinxettiku ejwa. Ma konvinċinix bħala video ġenwin dak. Ma kultant ikun hemm xi ħaġa li tispikka u tolqtok. Ħanejdlek li kieku jkolli nagħtik deskrizzjoni li tqarreb xi ħaġa li kienet released speċjalment in the recent past fil-media meta jġibu jixbħu ħafna bħala definition bħal meta jġibu l-footages ta' tic-tacs ikunu blurred. Taf għal xi qed ngħidlek it-tic-tac crafts. Isa tic-tac craft blurred, meta nfirdu għax il-bqija kienet differenti, meta nfirdu f'biċtej. Biċtej. Kienet hekk. Kienet sferika. Sferiċi għall-aħħar, sferiċi. Issa di domanda li nsaqsi l-kulħadd formali wara dak l-avveniment kellek xi tip ta' paranormali ieħor jew hekk. Leta. Ġraw li ħafna affarijiet strambi ma naħsibx li għandu xi jaqsmu. Għax nipprova nara jekk ikunx hemm correlation ma' Le, wara dak l-episodju ma kienx hemm ma reġax kien hemm episodji oħra li tista' terrelatonta, le, assolutament le. Nirringrazzjak ħafna mela tal-li qajt l-istedina u għaġbok it-tieni dell-interview. Grazzi lilek. Nirringrazzjak tal-irqajt l-istedina tiegħi għallum. Għandi pjaċir. Inti t-tieni wieħed fuq is-sajt u l-baħar. Tista' tina daqsxejn background żgħirek dwarek. Mela jiena bniedem inħobb nistat ħafna,
Jien din istat minn meta kont tifel tista' tgħid, minn meta qbad nimxi. U xi xahar u nofs ilu ħriġna nistalu jien u ħija. Jisu kienu xi 11 u nofs ta' billej. U aħna ħerġin. Ma konniex għaddejn bis-saħħa x'preti tkun ħireġ fil-glam. Tkun għaddej bil-fors bil-mod. Wasanna jisu fej Burza Buġa, kważi fej il-Freeport. U ħejja għalli u għat-attenta xa għemmek xie dawl. Mux il-kien xie buwaddas jawek, u jina ħarist. Naqqast, ovvjament. Rajt, jek nara xie markaturi ta' xie buwaddas. Dajs ma kienemx. U kif wasalt rib dan id-dawl. Ħares li jitlu. Xinu men dan dawl. U dak il-ħinek ma bżajċek? Dak il-ħin tipo ifriżajt għaxet mela dajver mhuwiex. Dajes mawx, x'jista' jkun. Meta tgħidli markatura x'inhi eża? Markatura hija min ikun dilettant tas-sajt mingħajr fish finder ma jaħdimx. Issa fish finder xogħol huwa jimmarkalek x'hemm taħt id-dajsa. Sewwa? Kemm huwa accurate? 99.9% accurate. Da ġifieri klamar taraħ. Ġifieri avvanzat. Ħafna iva, ħafna. U kif wasalt magħha ittawalt lej l-unit u marki ma kien hemm xejn. U bħala kulurek kif kien id-dawl bħala kulur bright white. Isa kattara kif għana batin floodlight. Floodlight mawx għalik, eżatt. Dak id-dawl qawwi hekk. U kienet miexja wieqfa stationary. Kienet wieqfa. U stajt tara eżattament hekk bħala forma jew xi ħaġa. Bħala forma tonda kienet. Li nistajlek kien fiha fuq għajnejja 4 piedi b'4 piedi. Wisa. Kbir. Mhix bla kbira u laqqas żgħira ġifieri. Eżatt. Ħaġa oħra di domanda li nsaqsi lil kulħadd. Kellek xi esperjenza paranormali wara dik jew qabel? Le ma kellix. Qabel ma kellek xi esperjenza ta' UFOs jew? Kelli iwa. Kelli in my early 20s, forsi kelli 21, 22. Qed tinsemmu kemm? Għallum il-ġurnata għandi 35, ġifieri ilu għaw mux ħażin. 13 sena, 14 sena. Dakka niftakar li kien is-sibt, kien il-ġurnata sajfija, sħab xej, tista' taħseb. U ċemp il-ħabib tiegħi għalli titamurru sal-fiddin, morru nisparaw ġixtiri. Il-fiddin? Il-fiddin jagħmel mar-rabat. Mar-rabat hija? Jisu bej ir-rabat u il-baħrija. Bej rabat u baħrija. Fehem dak il-wiet iż-żej? Eżatt, taf inti kif tinżelek hemmhekk. U insomma wasalna u ntfajna bil-qiegħda. U qed inħares lejn is-sema u rajt xi ħaġa qed bdiet minn tikka żgħira. Mhix xejn, issa forsi biex tifhimni aħjar qatt rajt popcorn meta tifħaħ fil-microwave kif jiġri jekk tibda eżatt. L-istess ħaġa. Kibret hekk, wafqet, kibret ċertu size, wafqet u ħarġu. Tlet oġġetti minn ġenien il-sħaba. Kellhom xi dawl jew suwed? Isa kattara stilla fid-dlam. Kienu brajtek waqt il-ġurnata. Ħarġu u il-movimenti li bdew jagħmlu l-ebda aircraft human made ma tiċċaqla hekk. Ħabba n-nerxja. Ġex bdew jagħmlu figures of 8 u ġifieri l-speed incredibly. Għamlu forsi dawk l-10 minuti jekk midjaw daħlu fl-isħaba u s-sħaba reġgħet ixxrinkjat u ġiet fix-xejn u rasek sparixxa kollox. Ħares lej sieħbi qed inti rajt Għalli qasni fl-ħan nitkellem.
bħala wara kellek xi attività pereżempju jinnaf poltergeist jew xejn. La xejn. Li domanda dejjem saqsi għax La. ġieli jkun hemm connection mal-fenomenu. Li naf minn dik il-ġurnata bdejt nemmen f'ċertu affarijiet. Ġifieri l-belief tiegħek huma li jeżistu dawn. Jeżistu 100%. Żgur. Taħseb li ġej minn pjanet oħra jew? Jiena nemmen li ġej minn pjanet oħra u nemmen ukoll li qegħdin magħna wkoll. Issa tgħidli qegħdin magħna wkoll fl-imma sens. Jiena nemmen li hemm xi bażi taħt il-baħar, l-aktar baħar font, il-bniedem għodu ma wasalx sem li huwa 7 miles deep. U dawn hemm li għandhom it-teknoloġija biżżejjed biex jinżlu dak il-font. Ifhem kien hemm diversi rapporti tal-Amerikani fejn jgħidu li raw l-USOs unidentified submerged object, jiġifieri da bħalma inħolqot il-ħajja fuq l-art jaf inħolqot il-ħajja intelligenti. Ekku. Taħt l-ilma wkoll. Ġifieri hemm expansion ta' natura ta' fejn. Mażgur. M'hemmx limits. Eżatt. Natura dejjem tikberu. Dejjem tikberu tevolvi. Nirringrazzjak tal-qajt l-istedina u grazzi tal-istorja vera interessanti. Thank you tal-ħin tiegħek. Welcome back. The U.S. intelligence community says UFO reports involving the military are on the rise. The Pentagon has looked at 366 new reports, deeming half of them unremarkable, but investigators are still trying to determine the cause of the others. Our Brittany Shepard has that story. U.S. intelligence agencies confirm hundreds of additional UAP sightings have been reported. UAP stands for Unidentified Aerial Phenomena, otherwise known as UFOs. The annual report on unidentified aerial phenomena now reveals 366 new close encounters since an agency was formed in 2021 to track them. That's more than double the number reported in the previous 17 years combined. Oh my gosh, dude. Wow. Look at try. Officials say they can explain less than half those encounters, usually a mix of drones, balloons, or birds. The rest remain a mystery.